L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Illum qegħdin infakru lil martri tal-Korea. L-ewwel saċerdot Korean, San Andrea Kim Tae-gon, u wieħed mill-leaders laiċi San Paul Chong Ha-sang. Il-fidi fil-Knisja tal-Korea propju bdiet permezz tal-lajċi, mhux tas-saċerdoti, li semgħu b'Ġesu u bdew jitolbu it-talb li talmu, imbagħad wara daħlu l-missjonarji bil-moħħbi u bdew ukoll joffrulhom is-sagramenti u l-quddies. Għal ħafna snin kien hemm persekuzzjoni ħarxa fis-seklu 19 u aħna qegħdin infakru madwar 130 martri, ħafna minnhom f'dan il-każ huma nisa, tfal, irġiel, ħafna miż-żewġin ukoll familji li nqatlu għaliex ma ridux jiċħdu lil Ġesu. Ejjew nitolbu ħafna l-Knisja tal-Korea. Il-Korea dak iż-żmien kienet pajjiż wieħed mhux kif illum pajjiż mifrud bejn il-Korea ta' fuq u l-Korea t'isfel. U għalhekk illum ukoll nitolbu għal parti mill-Korea li m'għandix libertà reliġjuża bħal m'għandix libertajiet oħra. Ejjew nitolbu biex il-Knisja tkompli turi fedeltà u aħna li aħna tant dgħajfin u li niġħdu lil Ġesu fl-affarijiet il-kbar u żgħar niftakru f'dik it-talba sabiħa la tħallinix ninfiret minnek. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intħlaqt il-bnedmin kollha u tajthom is-salvazzjoni u b'mod tal-aġib sejjaħ tal-fidi kattolika lil poplu li inta żilt għalik fl-art tal-Korea u wassalt il-qaddisin martri Andrija, Pawlu u sħabhom għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Għatina li bl-eżempju t-talb tagħhom aħna wkoll li seħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Proverbi. Qalb is-sultan inixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kull ma jagħmel il-bniedem u safi f'għajnejh, imma l-mulej jiżinlu qalbu. Li tagħmel il-ħaqq u s-sewwa jogħġob lill-mulej aktar mis-sagrifiċċju. Għajnejn merfuqa u qalb imkabbra dan hu sinjal tal-ħżiena u dnub. Minnu bil-għaqal jaħsibha tajjeb u jirrexxielu, imma min jaġġel jiġi fil-bżonn. Min jaħżen il-ġid bil-qerq tal-sinu bħal duħħan li jgħib u bħal xibka tal-mewt. Qalb il-ħażin tixtieq id-deni, m'għandux ħnina lanqas minn ħbiebu. Bit-twiddib tal-vjolenti jitgħallem iċkejken u l-għaref bit-tagħlim ikattar erfu. Alla l-ġust iħares lejn dar il-ħażin, l-ħżiena jitfaħħom fil-ħsara. Min jagħlaq widnejh għall-għajta tal-fqir, ħadd ma jwieġbu meta jgħajjatu. Il-kelma tal-mulej, mroddu ħar lil Alla. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek flimkien, mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek. Ħennin dawk li triqthom bl-ħtija,
li jimxu fil-liġi tal-mulej. Femni triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Flimkien, mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtar talija d-digriti tiegħek. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien, mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu ħutu iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżdu weġibhom ommi u ħuti u ma dawk li jsemgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li għajtu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Dan il-kliem li jinstema pjuttost jibes għalina ġdonnu Ġesu mhux qed jagħti ċans lill-ommu li taraħ u anke lill-familjari tiegħu lil ħutu biex jarawh. Immu b'dan il-kliem jażel il-familja l-ġdida tiegħu li huma dawk li jisimgħu il-kelma u jagħmluha. Aħna min jaf kemm nisimgħu il-kelma, imma mhux dejjem nagħmluha. Imdawlin minn dan il-Vanġelu jew nitolbu lil mulej biex inkunu bħal mama tiegħu li semet il-kelma u għamlitha. U għalhekk ma kienx biss ommu fl-ordni naturali għax twilet minnha, imma wkoll saret parti mill-familja l-ġdida ta' dawk li jisemgħu il-kelma u jagħmluha. Meta fuq is-salib xtaq jafda lill-ommu lil xi ħadd ma żilx il-loħta li kienet qed hemmhekk, imma għażel lil-dixxiplu il-fidil, il-maħbub u qalilha dan wibnek lilu qallu dini ommok. Mela ħdejn is-salib il-Madonna saret ukoll l-om ta' din il-familja l-ġdida ta' dawk li semgħu il-kelma ta' Alla u jagħmluha. Aħna nitolbu l-interċessjoni tal-marzi tal-Korea dawn in-nisa, irġiel ta' familja. Kien hemm ukoll l-ewwel saċerdot fosthom, għalhekk jissemma wkoll San Andrea għaliex huwa l-ewwel saċerdot Korean li wara ħafna ħidma fost il-poplu tal-Korea mit martri. Imma hemm diversi minn dawn il-martri qed niċċelebraw illum li ma kienux saċerdoti jew reliġjużi, kienu lajċi. Il-mulej tom il-grazzja li ikollhom ukoll il-glorja tal-martri bħala sinjal tal-fedeltà tagħhom lejh f'ambjent diffiċli ħafna. Jiena nixtieq nislet vers wieħed mill-ktieb tal-Proverbi li smajna silta minnu llum fl-ewwel qari. U jgħidlek din hija twissira għal kull wieħed waħda minna l-aħwa. Min jagħlaq widnejh għall-għajta tal-fqir ħadd ma jwieġbu meta jgħajjatu. Ħanerġgħu nisimgħu din il-kelma ta' Alla. Min jagħlaq widnejh għall-għajta tal-fqir ħadd ma jwieġbu meta jgħajjatu. Fiha x'tifhemu.
Ejjew nafdaw it-talb tagħna fidej l-interċessjoni qawwija tal-Marti tal-Korea u b'mod speċjali llum ukoll fidejn il-Mama ta' Ġesu li kienet l-ewwel waħda li semmet il-kelma u għamlitha. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mulej iħenna lina ifarraġna bil-paċi bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej u nafdaw lek il-ħutna mejtin, mod speċjali dawk li mietu f'daw l-aħħar ġranet, biex int mulej fil-ħina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tagħtina l-grazzja li qatt ma nbedu minnek u bl-interċessjoni tal-Marti tal-Korea tagħtina l-grazzja tal-fedeltà li hija frott tal-ħnina mqazza tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ħares biħniena lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni tal-Qaddisin Marti tal-Korea għatina li aħna stess inkunu sagrifiċċju li joġob lilek għas-salvazzjoni tad-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għax il-Qaddisin Marti tal-Korea ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min iqers mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet
Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Martri tal-Korea u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nidit qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel tal-qalbina, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin Marti tal-Korea, fiċ-ċokoltana nitolbuk mulej biex frabta sieħa ma' Kristu inħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Nofru dan ir-rużarju għal dawk kollha li huma persegwitati minħabba l-isem ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bġibhom bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nippunolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dew ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-tana. Missier etern Alla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlopa lina. imqazza Alla, Itlopa lina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlopa lina. ta' Kristu, Itlopa lina. il-Knisja, Itlopa lina. tal-ħnina, Itlopa lina. tal-grazzja ta' Alla, Itlopa lina. muxebba, Itlopa lina. it-tama, Itlopa lina. li żjed safja, Itlopa lina. li żjed nadifa, Itlopa lina. bla teba, Itlopa lina. li tistħoq l-imħabba, Itlopa lina. tal-aġeb, Itlopa lina. tal-parir it-tajjeb, Itlopa lina. ta' min ħalaqna, Itlopa lina. ta' min salvana, Itlopa lina. xebba kollok aqal, Itlopa lina. xebba li tistħoq kull qima, Itlopa lina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopa lina. xebba kollok seta, Itlopa lina. xebba kollok ħnina, Itlopa lina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopa lina. mera tal-qdusija, Itlopa lina. tron tal-erf, Itlopa lina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlopa lina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlopa lina. amara ta' kull grazzja, Itlopa lina. amara ta' kull tjieba, Itlopa lina. warda mistika, Itlopa lina. torri ta' David, Itlopa lina. torri ta' Lavorju, Itlopa lina. dar ta' Deb, Itlopa lina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlopa lina. bib tas-sema, Itlopa lina. kewkba ta' filgħodu, Itlopa lina. saħħa tal-morda, Itlopa lina. ken tal-midimbin, Itlopa lina. faraġġ tal-migranti, Itlopa lina. faraġġ tal-imniktin, Itlopa lina. għajnuna tal-insara,
Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Martri qaddisin tal-Korea, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om,
imbirek San Giuseppe Arus kastissimu taħħa, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.